Aktar minn 300 persuna benefikaw minn programm ta' għotja ta' boros ta' studju. Għal dan il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo wara li l-ħamis fil-għaxija attenda l-preżentazzjoni ta' dawn il-boros ta' studju. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Ian Borch flimkien mal-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo qalu li dan il-programm offra somma rekord, id-doppju tas-sena li għaddiet f'boros ta' studju li jingħataw. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch spjega li għal-bidu il-fondi allokati kienu jammontaw għal 2 miljuni, imbagħad żdiedu b'700,000 euro. Inizjalment allokajna 2 miljuni iżda rajna li t-talba kienet daqstant kbira u allokajna 700,000 euro ieħor mill-Fond Soċjali Ewropew. Din id-darba kienet miftuħa wkoll anke għal dawk li ma kellhomx first degree. U allura komplejna wessajna sabiex inkomplu ninvestu fir-riżors uman, l-iktar ħaġa importanti fil-Gżejjer tagħna. Il-fuq minn 500 applikant applikaw għal dawn il-boros ta' studju, imma kienu 425 minnhom li jissodisfaw il-kriterji neċessarji. Dawn il-boros ta' studju ingħataw f'suġġetti bħalma huma t-turiżmu, l-ambjent, l-inġinerija, l-IT u t-teoloġija fost oħrajn. Għal daqstant permezz ta' dawn il-boros ta' studju l-istudenti jkollhom l-opportunità li jkomplu jkabru l-potenzjal u fl-istess ħin ikunu qed jikkontribwixxu għal ġid tal-pajjiż.